Id-deċiżjoni tal-gvern li mis-sibt kulħadd irid jilbes maskra meta jkun f'post pubbliku ġabet diversi reazzjonijiet, partikolarment minn min ma jistax jifhem għaliex għandu jilbes il-maskra anke jekk ikun mixi waħdu f'ambjent miftuħ. Fil-fatt fuq Facebook ħafna kummentaw f'dan is-sens anke fuq il-paġna tal-Prim Ministru nnifsu. Fosthom dawk li qed jistaqsu jekk id-doża tal-booster hijiex qed tittieħed għal xejn la darba anke minn ħada xorta jrid jilbes il-maskra meta jkun fil-miftuħ. Fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew kemm Roberta Bela kif ukoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fern qalu li grazzi għal mod kif qed isir it-tilqim is-sistema immunitarja tal-Maltin u l-Awċin issaħħet sew tant li restrizzjonijiet ittaffew. Iżdissa għal ħafna id-deċiżjoni tal-ilbis tal-maskra fl-apert ma jixejn ħlif U-turn fil-waqt li għal oħrajn b'din id-deċiżjoni hemm min ħajispiċċa jimrat mentalment. Persuna partikolari kiteb lil Bela li milli qed jifhmu il-proċess tat-tilqim kien falliment u l-flus setgħu jintużaw għal proġetti oħrajn jew biex jiżdiedu l-pagi tal-professjonisti mediċi. Kummenti ta' diżappunt ukoll ma' xandira fil-paġna ta' Chris Fern fosthom min qal li d-deċiżjoni li tilbes maskra anke jekk tkun mixi waħdek hi bla sens. Kompla li dan hu biss pjan biex ikunu kontrollati n-nies u li l-poplu qed jiddejjaq għax issa ċerti restrizzjonijiet huma too much. Ieħor uża emoji biex juri li għalih din id-deċiżjoni ibuffunata fil-waqt li ieħor qal li l-gvern qed jinsulta l-intelligenza tal-poplu u sarkastikament staqsa jekk dan huwiex ringrazzjament lil poplu ta' kemm ikkollabora. Persuna oħra li kummentat lill Ministru tas-Saħħa qaltlu li d-diska tax-xjenza tiegħu mixejn ħlif id-diska li kienet tintuża fix-xandiriet tal-komiku Ingliż Benny Hill. Oħrajn innutaw kif anke l-Prim Ministru nnifsu qed jattendi attivitajiet fejn ikun hemm il-massa u mingħajr ma jkun liebes maskra kif ukoll li qed isiru l-parties. Fuq kollox kien hemm mistaqsa sarkastikament jekk il-virus allura jitteħiġ mill-arja.